Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l qegħdin nofru il-Quddisa għar-Ruħ Ġużepp Ġolina u Edmund Buġejja. U fil-qari, fis-Salm, il-Mulej llum ser jarrafna xi tfisser il-kelma tiegħu. Il-kman tiegħu li qiegħed hemm biex jagħtina l-ħajja. Li kemm nitolbu l-Mulej jagħtina l-grazzja li qalbna tinfetaħ dejjem aktar għal din il-kelma tiegħu. U biex tħejjaw għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-Mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Ngħidu flimkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallej dmirijieti, ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa ma' għamiltna u liet adottivi tiegħek. Ħares fit-tieba lejn ulied eżiż tiegħek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u mek jgħixu jsaldan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Ammasija, il-qassis ta' Betel, bagħat jgħid lil Ġeroboam is-sultan ta' Iżrael: Amos għamel konfoffa kontrik fid-dar stess ta' Iżrael. Il-pajjiż ma jiflaħx iżjed għal kull ma qiegħed jgħid, għax hekk qed jgħid Amos: Ġeroboam imut bis-sejf u Iżrael ikun itturrufnat minn artu. Ammasija qal lil Amos:
Mur bniedem veġġanti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda u ħobżok kulu hemm u ħabbar hemm u tkomplix iżjed tħabbar ġo Betel għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Ammasija: jien minix profeta, lanqas bin profeta, jien biss raj u nisbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli: mur ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. U issa isma' x'jgħid il-mulej: inti tgħidli tħabbarx kontra Iżrael, tbassarx kontra d-dar ta' Iżak. Mela dan jgħid il-mulej: martek għad tintela għaż-żina fil-belt u liedek subin u bniet imutu bis-sejf u wartek tinqasam foqsma. Inti tmut f'art imnitsa u Iżrael ikun żgur it-turrufnat minn artu. Il-kelma tal-mulej. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej hi sewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-praċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Eżes mid-deb l-aktar fin, oħla mill-għasel u mill-qtar tax-xhieda. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela f'dajsa, qasam il-baħar u baqa' sejjer fil-belt tiegħu. U ħadulu qudiemu wieħed miflux, mixħud fuq friex. Kif ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lill-miflux: għamel il-qalb ibni, dnubietek maħfura. Xi wħud mill-kittieba bdew jgħidu fihom infushom: dan qiegħed jidej. Ġesu għaraf x'kienu qegħdin jaħsbu qalilhom: imma għaliex qegħdin taħsbu ħażin f'qalbkom, għax x'inhu leħfef tgħid dnubietek maħfura, jew tgħid qumu imxi. Mela biex tkunu tafu li bejn il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq din l-art, qal lill-miflux: qum, aqbad il-friex u mur lejn darek. Dak qam u telaq lejn daru. In-nies meta raw dan beżgħu u qabdu jfaħru lill-Alla li ta' seta bħal din lill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-Alla nafu li jiddawl għal passitanek tgħidilna l-istess skrittura. U ħafna drabi aħna nħarsu lejn il-kelma tal-Alla u hawn min qisha bħala regoli. Tista' tagħmel dil ħaġa u tista' ma tagħmilx. Grazzi mulej dik il-mentalità qed titwarra ftit. Għax ma kienx daqshekk mentalità nistgħu ngħidu li tagħtina u tqawwina spiritwalment. X'inhi l-liġi tal-mulej? U llum fis-Salm, Salm 18, jagħmlilna sommarju sabiħ ħafna. Jgħidilna l-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ġifri jien nobdi minn dak li jgħid il-mulej u mhux qed jikmandani għax jieħu gost jikmanda, imma biex jien il-ħajja tiegħi issir aktar sħiħa. Xejn aktar is-Salm, il-preċetti tal-mulej iferħu l-qalb. Jekk nagħmel ir-rida tal-Alla nsib il-paċi fil-qalb tiegħi.
nfittxu s-slim u nimxu warah. Dak is-slim li jagħtina biss Alla. U jgħid xi ħaġa oħra fuq il-kelma tal-Alla, il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Jekk il-biża' tiegħi minn Alla jew mill-affarijiet l-oħra ma jkun sinċir, jew ikun hemm xi diżordni marbuta miegħu għax ħafna drabi anke l-istess biża' ta' Alla ma tkunx għax jien inħobb il-Alla imma biex jien inkun sew. Hemm min jiġi l-quddies għax inkella ħossni guilty, għax inkella nħossni sens taħtija. Dik mhix maturità tal-fidi. U s-salm jgħidilna l-biża' tal-mulej u sinċir, jien nibża' mill-mulej għax veru naf u xi mħabba għandu u għax nimmissjah. Għalhekk hemm nitolbu l-mulej kompli jagħtina l-erf tiegħu biex nitħeġġu dejjem aktar biex il-kelma tal-Alla nagħmluha parti mill-ħajja tagħna. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa nqumu bil-wifqa ħalli rresqu talbna l-missierna tas-sema. Ejjew nitolbu għall-Papa għall-isqifijiet tas-saċerdoti, ma speċjali għall-isħof il-maħtur il-ġdid Don Anton Tewma. Nitolbu. Ejjew nitolbu għalina l-kol biex inkomplu nikbru dejjem aktar fl-imħabba lejn il-kelma tal-Alla u nħalluha tibdilna. Nitolbu. Fil-Vanġelu rajna l-Ġesu li għandu s-seta li jaħfer id-nubiet. Tolbuk Missier Ħanina tina grazzja li meta nidimbu ma nibżgħu qatt nirrikorru lejk u li f'ħajjitna nħarsu lejn il-ġid li tagħmel magħna u mhux lejn nuqqas tagħna. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju, ma speċjali l dawk għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet irresqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla inti tajt tal-fidwa li għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu jkunu ħielsa tas-sew u jiksbu l-wirt għal dejjem. U Alla li minnek ġej slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek għamel din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda fit-tisħib tagħna f'dan misteru. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xira ta' sew mulej Missier Qaddisa li ta' dejjem tista' kollox, tajjeb da ġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżel lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna.
Bekk inti taqdar u tħenna l-min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Biħleq tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smawiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġra ġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalġi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-feħel qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed. Lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Marju, l-isqof Anton il-Maħtur u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar Giuseppe, Ġolina u Edmund. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppe l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jexfel biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsabħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu hija nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrif, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Mulej inti tma l-fidili tiegħek u tgħixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek fis-sagramenti tas-sema. Għamel bis-saħħa ta' donja kbar mod jgħallimna minn ibnek il-Għażiż, aħna nimxu l-qoddim sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom.
ويبارككم Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.